Preview. Preview. Il-ġurnata tajba ħbieb u nsellem lis-segwaċi kollha tal-Kamra Sportiva. Hawnhekk f'dan il-video ħanagħmel reazzjoni min-naħa tiegħi għat-tħabbira tal-fatt li Ferrari ġeddew il-kuntratt ta' Charles Leclerc. Kif tafu nhar il-ħamis li għadda ġie mħabbar dan l-aħbar, intqal fl-istqarrija li hija estensjoni li tieħdu lil hemm mis-sena 2024. Iżda ma kixfux sa meta uffiċjalment jiskadilu l-kontratt il-ġdid. Kien hemm rapporti li qalu li ġeddet sal-2029 imma jiena nemmen u din nelabora ftit fuqha li ma tħabbriċ id-data uffiċjali ta' meta se tiskadilu l-kuntratt għas sempliċi fatt illi f'daw il-kuntratti ħafna drabi probabbli jkun hemm klawżoli relatati mal-prestazzjonijiet illi forsi ituh l-opportunità jitlaq minn dan it-tim fil-futur qabel ma jiskadilu uffiċjalment il-kuntratt. Ukoll il-bieraħ smajna li Lando Norris ġeddet il-kuntratt tiegħu mal-McLaren li fl-istqarrija tqal multi-year option beyond 2025 iżda wkoll dawn ma kixfux sa meta uffiċjalment ġeddet u meta se jiskadilu l-kuntratt. U jiena nemmen li palma li din l-raġunar huwa l-istess bħal tal-Ferrari. Meta ma jħabbrux uffiċjalment id-data tal-iskadenza, ikun hemm xnijat iżda daw ħafna drabi timplika li għalkemm hemm data, pereżempju, ikun hemm klawżoli kundizzjonijiet marbuta fil-kuntratt relatati mal-prestazzjonijiet li forsi jaf jiffaċilitaw it-tluq ta' sewwi qabel ma jiskadilu l-kuntratt bla ma jkun hemm penalitajiet u dawn l-affarijiet, da fl-aħħar mill-aħħar ikun fidejn il-bord tal-kuntratti tal-Formula 1. Rigward il-fatt li Charles Leclerc ġeddet il-kuntratt tiegħu mal-Ferrari, fil-verità mhix partikolarment sorprendenti meta tqis li wara din is-sena mhix partikolarment sorprendenti meta tqis li Max Verstappen huwa ikkuntrattat mar Red Bull sal-2028, Lewis Hamilton u George Russell huma tnejn ikkuntrattat mal-Mercedes sal-aħħar tal-2025. Lando Norris nafu u fil-verità jekk ikollna nkunu onesti l-alternattivi li huma fuq il-karta mqar aħjar mill-Ferrari huma probabbilment Red Bull u Mercedes, il-bqija m'hemmx alternattiva aħjar minn Ferrari għal Leclerc. Allura fil-verità minn dak l-aspett mhix xi sorpriża partikolari li ġeddet il-kuntratt għax l-għażliet għalih huma limitati u bl-istess mod għal naħa tal-Ferrari tagħmel sens iġeddewlu l-kuntratt għax jekk forsi hemm għażliet aħjar minnu sewwieq aħjar minnu fil-Formula 1, daw mhumiex ħajħajruhom, irridu nqisu li l-Ferrari mhumiex it-tim dominanti tal-Formula 1 bħalissa dak huwa Red Bull, allura żgur li Max Verstappen ma jitlaqx ma' Red Bull biex imur mal-Ferrari. Mercedes tista' tgħid huma livell simili ta' Ferrari. Realistikament ma tantx tagħmel sens għal Hamilton jitlaq minn magħhom biex imur mal-Ferrari
għax il-chances li jirrealizza l-ħolma tiegħu li jsir ċempjonat minn darba ċempjon ta' dinja minn darba huma probabbli l-istess mal-Mercedes daqs kemm ikunu mal-Ferrari kieku jmur hemm. Allura fil-verità mhix sorpriża li l-Ferrari u Charles Leclerc iddeċidew li ikomplu ir-relazzjoni tagħhom flimkien tista' tgħid u ġeddew il-kuntratt. Rigward il-futur ta' Carlos Sainz li jinsab fit-tieni siġġu tal-Ferrari, naħseb fil-verità dejjem kienet mistennija li l-Ferrari ħaj jagħtu l-foka li ikollhom priorità foka biex l-ewwel ħaġa jġeddu l-kuntratt ta' Charles Leclerc. Naħseb l-ewwel raġuni hija li fil-verità daw mhux se jisħajru xi sewwieq li forsi hemm barra huwa aħjar minnu jekk temnu li hemm sewwieq aħjar minnu hemm barra dak huwa opinjoni huwa fatt li jista' jiġi diskuss għal ħafna żmien twil. Fil-każ ta' Carlos Sainz naħseb fuq il-karta għalkemm dan huwa sewwieq tajjeb ma naħsibx neċessarjament huwa irreplaceable u naħseb jiena il-Ferrari mhumiex maġla għall-aħħar biex jiddeċiedu fuq Carlos Sainz. Naħseb anku għandu ċans jevalwa s-sitwazzjoni. Naħseb l-ewwel nies probabbilment kemm huma ċans siżolin li qatt jirbaħ kampjonat qatt isir World Champion mal-Ferrari. Ma naħsibx li huma għolja. Naħseb jien ma tantx xi konvint li qatt ħajsir World Champion anke ma' tim ieħor. U allura naħseb Carlos Sainz li forsi jmur ma' xi tim ieħor anke jekk jaf li mhux se jsir champion u jkun forsi il-team leader f'dak it-team tista' tgħid hija razzjonali minn naħa tiegħu. Allura mhix tal-iskantament li għadhom ma ddeċidewx u naħseb fadlilna ftit ta' żmien ieħor biex ikun hemm deċiżjoni fuq x'se jiġri f'dak it-tieni siġġu b'Carlos Sainz. Ma tkunx xi sorpriża l-aħħar kieku jġeddet għal ftit ieħor mal-Ferrari ma tkunx sorpriża laqqas kieku jiddeċidu iż-żewġ naħat ma jkomplux. Għax naħseb fil-każ ta' Sainz għakemm sewwieq tajjeb naħseb hemm availability ta' biex ngħidu hekk close substitutes fis-suq tal-sewwieqa. Fost oħrajn hemm imsemmi Alex Albon u mhux naħseb l-uniku wieħed. Allura naħseb Carlos Sainz jien dik l-affarijiet ħad tistenna u naħseb mhix foregone conclusion either way. Naħseb però kif qed qabel Charles Leclerc mhix sorpriża li ġeddet il-kuntratt tiegħu. Probabbli biex ngħid erba' kelmiet fuq ta' Lando Norris l-istess ħaġa mhix sorpriża li jiddeċidew ikomplu għax jidher li hemm combination b'saħħitha hemmhekk u fil-verità kif isni qed fil-bidu dal-kuntratti għalkemm ma kixfux meta se tiskadi daw dik tfisser ħafna drabi jkollhom data imma dejjem ikun hemm klawżoli li jfissru li s-sewwi ikun jista' jħassar il-kuntratt tiegħu naqra qabel iż-żmien antiċipat u forsi opportunitajiet oħra jinfetħu. Naħseb jien ġenerali jekk ikollna nammettu l-ewwel erba' timijiet Red Bull, Mercedes, Ferrari u McLaren pjuttost ħajkun hemm relattivament status quo fejn jidħol għalmenu il-lead driver ta' dan is-sewwieqa għax fil-verità mhux m'hemmx naħseb jiena dik hija domino effect. Naħseb l-ewwel darba li ħanaraw forsi x'ċaqliq għana iktar radikali meta tasal eventwalment il-ġurnata li Hamilton mal Mercedes jiddeċidi jirtira. Allura naħseb l-status quo li għalmenu l-ewwel erba' timijiet ikollhom sewwieq wieħed fiss għal żmien twil
hemm ħatibqa' għal ftit iktar żmien għax meta ngħiduha kif inhi. Hamilton ilu mal Mercedes mill-2013. Verstappen ilu mal Red Bull mill-2016 waqt li Leclerc u Norris ilhom mal Ferrari u l-McLaren rispettivament mill-2019 ukoll. Ħaġa li ilna ma naraw nammettu li tim ilu li 4 timijiet ilhom bl-istess sewwieq għal iktar minn għal tant żmien twil tista' tgħid iktar minn 5 snin għax dan ikun is-sitt staġun ta' Leclerc u Norris mat-timijiet rispettivi tagħhom waqt li Hamilton ilu tant żmien mal-Mercedes u Verstappen ilu żmien twil ukoll ma' Red Bull u ngħidu kollox ukoll għalkemm ħattasal il-ġurnata li ħajrtira Hamilton dan ġew ħajkun it-tielet staġun ta' George Russell mal Mercedes u ma teskudix li jibqa' hemm għal żmien twil għal żmien konsiderevoli fil-ġejjieni, allura ħajkun hemm dik il-kontinwità nemmen ikun hemm livell ta' kontinwità b'Mercedes u anke Red Bull Verstappen nafu li huwa kuntrattat sa l-2028 u fil-verità huma tim saħħithom ħafna Red Bull, probabbli l-favoriti jerġgħu jsiru World Champions din is-sena. Potenzjalment anke s-sena d-dieħla nis-sogra ngħid għalkemm għadu kmieni ħafna. Allura kieku jkolli ngħid jiena din l-aħbar mhix daqshekk sorprendenti. Issa nala hawnhekk kun selem l-segwaċi kollha ta' dan il-video u ngħaddu għal waqfa qasira ta' riklami fejn wara ħanaraw ir-reazzjoni ta' Julian Grishti għar-riżenja ta' Jurgen Klopp minn manager ta' Liverpool. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Game Breaker ser jibda l-2024 bil-kbir. Tiftakruhom il-magni tal-logħob li konna nsibu f'kull bar jew ristorant matul is-snin 80 u 90? U xi tgħiduli jekk insemmilkom il-logħba Time Crisis. Ekku ħbib tagħna, Game Breaker ser jibda s-sena l-ġdida billi jħodna lura fi żmien u jdaħħalna fl-avventuri tal-aġent internazzjonali Richard Miller permezz tal-magna tal-logħob li għandu disponibbli fil-ħanut ta' Birkirkara fejn il-klijenti tagħna jistgħu jilagħbu din il-logħba xejn. Mela allura x'qed tistennew ħbib tagħna? Ejjew sal-ħanut ta' Game Breaker, ġeddu l-memorji ta' żridkom permezz tal-magna tal-logħob ta' Time Crisis. Jirnexxilkom tgħinu lil Miller jikkompleta l-missjoni tiegħu. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Inselmilkom spettaturi tal-Kamra Sportiva, jiena Julian Grishti u llum ħantkellem fuq l-aħbar illi ħallit kemm spettaturi tal-Liverpool kif ukoll spettaturi tal-futbol in ġenerali xokkanti bl-aħbar
li Klopp konferma li wara tmiem ta' dan l-istaġun ħajreżenja u ngħidilkom il-verità għandi bla kliem sissa għax ma stennejtx li wara staġun fejn il-Liverpool jidru prominenti ħafna fejn palissa ninsabu l-ewwel fil-klassifika tal-Premier League qegħdin fil-finali tal-Carabao Cup, fir-raba round tal-FA Cup kif ukoll għall-aħħar 16 tal-Europa League ma stennejtx li Klopp ħajreżenja. Wara 8 snin u nofs dan ir-raġel tagħna letteralment l-aqwa memorji ta' ħajjitna, nista' nitkellem fl-esperjenza tiegħi minn mindu li nsegwi l-Liverpool fl-2010. Dan kien l-ewwel kowsura li rajt il-Liverpool ikollhom. Vera kellna l-Benitez imma dak iż-żmien kont għadni żgħir biex insegwihom ta' spiss. U l-ewwel memorji tiegħi tal-Liverpool fej konna vera viċin biex il-klabb ifalli in ġenerali. Il-ġurnata li ġie Klopp minn dejjem kon nemmen li dan kien bidu ta' żmien speċjali ħafna. Kellu l-esperjenza mal-Mainz fej kien l-ewwel manager li tellaħħom fil-Bundesliga, kif ukoll ma' Dortmund waqqaf id-dominanza tal-Bayern illi prattikament jieħdu li kull sena u ħadu sentejn infila, kif ukoll wassal Dortmund fil-finali ta' Champions League illi sfortunatament kienu tilfu 2-1 grazzi tal-gol ta' Arjen Robben fl-aħħar minuti tal-logħba. Biex nirrefletti tul dawn it-8 snin u nofs illi Klopp kien il-coach tagħna, minn dejjem rajna progress tista' tgħid. Fl-ewwel nofs staġun wassalna f'żewġ finali li alla volja sfortunatament lifnihom it-tnejn li huma u rejna it-tama li pa' speċi jisma' there are better things ahead. Kull sena rajna progress fej fl-ewwel staġun sieħ tiegħu ġejna mal-ewwel erba', konna l ma nitlu Champions League dak iż-żmien 4 snin, l-aħħar li dħalna f'dak l-istaġun li kważi rbaħna l-lig. Imma ma kellniex it-tmiem li xtaqna aħna u meta dħalna fiċ-Champions League dak iż-żmien lajna fil-gruppi kellna l-Real Madrid, il-Basel kif ukoll il-Ludogorets. Fl-ewwel sena fiċ-Champions League taħt Jurgen Klopp wasalna għall-finali ta' Champions League li sfortunatament konna tlifnija 3-1 minħabba żewġ paprati li għamel Karius. Minn dakinhar ma labx logħba oħra mal-klabb. Imma it-tama dejjem kienet hemmhekk fost spettaturi tal-Liverpool li pa' speċi għala volja tlifna il-finali ta' Champions League. Nemnu illi there is always light at the end of the tunnel u minn dejjem kon nemmen illi he was the right man for us. Skużawni jekk palissa forsi miex ir-reazzjoni li xtaqtu, pa' speċi forsi mhux qed nitkellem mill-aħjar, imma onestament għadni bla kliem din l-aħbar u mhux niddeq nammetti li pa' speċi waqgħatni ħażin ħafna kont looking forward biex nara iktar suċċessi taħt Klopp. Mbagħad is-sena ta' wara irbaħna Champions League, sfortunatament konna tlifna l-lig punt wieħed u minkejja li ġibna 97 punt. Kellna ħafna li speċjali tul iż-żmien ta' Klopp meta kien il-manager tagħna. Waħda minnhom minn tal-ewwel kienet il-comeback ta' kontra Borussia Dortmund fl-Europa League fil-kwarti finali meta konna 2-0 fl-ewwel 9 minuti ġewwa Anfield, il-goals ta' Mkhitaryan u Aubameyang illi meta daħlu dak il-goals pa' speċi il-momentum kien favur id-Dortmund, imma ir-reżiljenza li wara Klopp u rew il-players għamlu waħda mill-iżbaħilji li qatt esperjenzat Anfield. Tisnin wara kellna dik il-famuża comeback ta' 4-0 kontra l-Barcellona fejn fl-ewwel leg konna tlifna 3-0 u għalija ir-riżultat ma kienx jiġġustifika
il-wirja dakinhar il-players taw kollox u qatt ma kellha tkun logħba ta' 3 b'xejn, però ġemma wara kellna tnejn il-frantri illi rebħulna kollox Mo Salah u Roberto Firmino illi kienu mweġġajn u ma kienu se jilagħbu fit-tieni leg, imma minkejja li kellna daw il-players neqsin xorta l-Liverpool kienu spirati biex jagħmlu l-kambjament u elbu l-Barcellona 4 b'xejn biex eventualment waslet għall-ewwel tazza l-irbaħna ta' Klopp li kienet iċ-Champions League. Mbagħad is-suċċessi komplew minn hemm sena ta' wara ġrejna bil-League. Sfortunatament ma kellniex it-tmiem li xtaqna la volja rbaħna l-liga għax kif kulħadd jaf kien hemm il-pandemija tal-Covid illi waqfet iċ-ċelebrazzjonijiet u sfortunatament il-Liverpool u l-ewwel League mingħajr supporters. Is-sena ta' wara kellna staġun vera stramp ħafna kellna ħafna players neqsin bl-injury u inklużi center backs kollha tagħna u tul il-perjodi tal-istaġun kellna ħafna players jew kienet ilagħbu out of position bħal Fabinho Henderson illi għamilna żmien kienet ilagħbu fid-diviża, kellhom l-injuries tagħhom, Thiago kellu l-injury tiegħu wkoll. Jota tilef perjodu sustanzjali għal dak iż-żmien għax dak iż-żmien konna l-ewwel waqajna sew, però b'xi mod eventwalment spiċċajna tret post wara dak il-famuż gol ta' Alisson illi qatt ma stennejt illi kien ħajkun il-goalkeeper tagħna li kien ħajskurja l-gol li kien ħajwassalna fit-top 4 u sabilna d-dawl the light at the end of the tunnel kif jgħid l-Ingliż. Bat is-suċċessi komplew fl-istaġun ta' wara fejn irbaħna id-Domestic Cup Double, il-Carabao Cup u l-FA Cup, kombinazzjoni mal-finalisti ta' dis-sena, Chelsea tnej labna kontrihom, it-tnej spiċċaw xej b'xej u it-tnej irbaħnihom bil-penalties, fortunatament alla volja konna qed niġru għal kollox dak l-istaġun konna qed niġru għal Premier League kif ukoll għall-Champions League, ma kellniex it-tmiem li xtaqna, però turi li pa' speċi għandna il-players kienu lesti li jitqatlu għall-Klopp fuq il-ground. Is-sena ta' wara kellna staġun mill-ar, kellna ħafna players illi jisom ma baqgħux jilagħbu bl-istess intensità li kienet jilagħbu tul dawn l-aħħar snin fejn kienu instrumentali ħafna għas-suċċessi li ħadna taħt Klopp. U wkoll rajna bidu ġdid għal Liverpool din is-sena illi ma stennejtx illi wara 6 xhur ta' il-Liverpool 2.0 kif jgħidu illi ħajreżenja Klopp, ma speċi kienet aħbar vera xokkanti ħafna. Ħallitni bla kliem tista' tgħid kemm lili kif ukoll sħabi tal-Liverpool. Ma jkolli nirrifletti għal daw 8 snin u nofs li kellna taħt il-qawwa ta' Klopp kienu 8 snin u nofs mill-isbaħ għala volja kellna żminijiet diffiċli dejjem il-libhom Klopp u jiena lija anke kieku waqajna League 2 jew narabu non-league u jkun hemm Klopp dejjem kont ħanibqa' favur li jibqa' għax jien dejjem nemmen illi meta ngħaddu minn żminijiet diffiċli ma tantx hawn managers li jelbu s-sitwazzjoni u pa speċi naqbdu triq it-tajba nerġgħu u minn dejjem kont nemmen illi Klopp huwa il-manager perfett għal dan il-klabb. Kif qal fl-ewwel intervista tiegħu meta nħarsu lura lejn l-2015 meta ikkonfermajna lil Klopp bħala l-coach tagħna, fl-ewwel intervista qal we have to change from doubters to believers u żamma kemtu irbaħna kollox minn dakinhar l-hemm li jonqos Liverpool Europa League u potenzjalment dik tkun l-aħħar logħba li ħajkkoachja so nittamaw illi
din l-era li kellna taħt Jurgen Klopp tispiċċa bl-aħjar mod possibbli. Nixtieq nemmen li l-players issa joħorġu jagħmlu minn kollox biex iġibu l-erba' tazzi li huma. Alla volja ma nemmenx li ħanieħduhom kollox, ovvjament fil-lig is-City taħt għajna din pa' speċi għandhom logħba nieqsa jekk jirbħuha jkunu 2 punti taħtna u pa' speċi jekk infallu waħda jispiċċaw ikollhom il-vantaġġ. Imma nemmen sal-aħħar illi it-tim għandu kollox illi jista' jiddetermina l-aħħar staġun ta' Klopp illi pa' speċi jitlaq f'nota pożittiva. Dal-aħħar 24 siegħa semmew 3 kandidati illi jistgħu potenzjalment jieħdu post Klopp illi l-ewwel wieħed illi jidher bħalissa huwa l-favorit huwa il-coach Spanjol tat-tim li bħalissa jinsab l-ewwel fil-Bundesliga Xabi Alonso illi bħalissa dan l-istaġun għaddu ma tilifx logħba waħda u bħalissa jidher illi is-sinjali qegħdin tajbin ħafna Leverkusen biex jieħdu l-lig u hekk jew bekk iwaqfu d-dominanza tal-Bayern Munich. Għandna wkoll Roberto De Zerbi, il-coach Taljan tal-Brighton, illi għamel biċċa xogħol tajba minn mindu ħapos Graham Potter illi kien mar ma' Chelsea u eventwalment ftit xhur wara tkeċċa. Dan wassal il-Brighton għall-ewwel darba fl-istorja tal-klabb tagħhom fl-Europa League u għalla volja bdew il-kampjonat Ewropew mhux bl-aħjar nota irnexxilhom jelbu it-timijiet kbar lill-Ajax u l-Marseille u eventwalment jekk mhux ser żbaljat kienu rebħu l-grupp. Minn għalhekk u ser żbaljat ukoll it-tielet kandidat li huwa favorit ukoll li jieħu post il-leġenda Ġermaniż huwa Julian Nagelsmann. Dan kien il-coach tal-Bayern Munich, tal-RB Leipzig u mal-Hoffenheim. Għandna l-esperjenza nilagħbu kontra dan il-coach għax niftakar l-ewwel darba labna kontri kien għadu coach prominenti ħafna. Beda l-karriera tiegħu bħala coach ta' età żgħira. Meta kien mal-Hoffenheim aħna konna spiċċajna mal-ewwel erba' taħt Klopp fl-ewwel staġun tiegħu konna labna kontrihom kontra l-Hoffenheim meta dak iż-żmien kienet għadha bis-sistema li raba post ma jitlux awtomatikament fiċ-Champions League jilagħbu il-playoff round li jitermina minn ħajjaddi jew le. Labna kontriħu ukoll meta konna ġejna mal-Leipzig fl-aħħar 16 Champions League fl-2020 u 2021 fejn dik is-sena kienet żmien il-pandemija u jisu pa' speċi mbagħad minn dakinhar l-hemm kien ħa ir-responsabilità bħala l-coach tal-Bayern illi is-sena l-oħra kien tkeċċa kontroversjalment fl-opinjoni tiegħi. Għax kien għadu kemm wassal lill-Bayern għal kwarti finali ta' Champions League wara dominanza assoluta kontra il-Paris Saint-Germain li ser żbaljat minn ix-xejn jekkux 3-0 aggregate jew 4-0. Imma qabel ma keċċew kon ngħid li l-Bayern jerġgħu jieħduha u jisu meta keċċew kont għadni sorpriż tal-lum il-ġurnata jisom il-moral tal-Bayern waqax għalaw kaxkira kontra s-City. Jidher li wieħed minn dawk it-tlieta għandu potenzjal kbir li jkun il-coach illi ħajju post lill-Klopp. It-tlieta huma coaches kbar, ma kieku kelli nagħżel lil min nieħu bħala coach minn flok Klopp kieku għalija għalla volja mistoqsija diffiċli ħafna għax ma tkunx taf se jiġri fil-futur. Nemmen illi Xabi Alonso għandu jkun il-coach. L-ewwel ħaġa kien leġenda tal-klabb, jaf il-kultura u n-nies u supporters ta' dan il-klabb. U palissa ix-xogħol li jagħmel mal-Bayer Leverkusen għandhom jitkellmu aktar fuq n-nies l-opinjoni tiegħi għax mhix faċli li twaqqaf id-dominanza tal-Bayern għalla volja fadal ħafna l-option tlab. U anke speċi t-tim li qed jibni
Għadhom kemm tilfuq mill-aħjar plejer tagħhom fl-istaġun li għadda, Musa Diaby għamel transfer mill-Bundesliga għall-Premier League mal Aston Villa, xorta jisom Leverkusen għadhom għaddejjin u għandna ċans li jekk it-tnej li aħna kemm il-Liverpool Leverkusen ngħaddu għall-finali tal-Europa League, hemm ċans li niltaqgħu ma' xulxin ġifieri. Imma insomma, xħattilkom ħafna ħin mill-ġurnata tagħkom. Nixtieq nirringrazzjakom tal-li ħadtu l-ħin milli tismaw l-analiżi tiegħi fuq l-aħbar tal-bieraħ li Klopp irreżenja. Skuża ruħek forsi ma kienx il-video li paspeċis jekk stennejtu aħjar jew hekk. Qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja l-sponsors ta' din il-paġna li huma Game Breaker, Catalan, The Barber Room u Spaces, u kemm ukoll nixtieq nfakkarkom illi l-video li miss ħajkun nhar il-Ħadd fis-7 fejn ħajkollna l-kollegi tiegħi Mark li ħajtkellem fuq il-logħba tal-Juventus, għandna lil Karim ħajtkellem fuq il-logħba taċ-Chelsea kontra l-Aston Villa, kif ukoll għandna lil ħabib tagħna tal-Milan Joseph Magri ħajtkellem fuq il-partita ta' bejn il-Milan kontra l-Bologna. Ningrazzjalkom u nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba.